ix-xorb. Dan ilma. Dan ħalib. Din luminata. Dan meraq tal-larinġ jew larinġ magħsur. Dan kafè iswed. Dan kafè bil-ħalib. Dan te bil-lumi. Dan te bil-ħalib. Din kokotina. Dan inbid. Din granita. Dan ilma. Dan ilma frisk. Ninu jixrob ħafna ilma. Ninu jixrob l-ilma waqt il-ħin tal-iskola, wara l-logħob u anke waqt ħin l-ikel. Dan ħalib. Dan ħalib frisk u bnin. Ninu jixrob tazza ħalib kuljum qabel imur l-iskola. Dan meraq tal-larinġ. Il-meraq tal-larinġ frisk hija xarba bnina u tajba. Wara l-iskola, Ninu jixrob tazza meraq tal-larinġ frisk li jaqta' mill-ġnien tan-nannu. Din luminata. Din luminata kiesħa. Kull nhar ta' Ħadd Ninu jiekol pizza u jixrob tazza luminata. Din kokotina. Din kokotina sħuna. Meta jkun ħafna bard, Ninu jixrob tazza kokotina sħuna u tajba. Dan kafè. Dan kafè iswed u morr. Filgħodu il-papà ta' Ninu jixrob kafè iswed. Dan kafè. Dan kafè bil-ħalib. Filgħodu il-mamà ta' Ninu tixrob tazza kafè bil-ħalib. Dan te. Dan te bil-lumi. Filgħodu in-nannu ta' Ninu jixrob tazza te bil-lumi. Dan te. Dan te bil-ħalib. Filgħodu in-nanna ta' Ninu tixrob tazza te bil-ħalib. Dan inbid. Il-mamà ta' Ninu tuża l-inbid biex issajjar xi ikla bnina u tajba. Din granita. Din granita kiesħa. Fis-sajf Ninu jmur jowm u wara jixtri granita kiesħa tal-frawli. L-aħjar xorb huwa l-ilma. Fis-sajf meta tkun ħafna sħana, irridu nixorbu iktar ilma. L-ilma tajjeb ħafna għas-saħħa. Irridu nixorbu ilma frisk kuljum. Saħħa u grazzi.